L-għodwa tajba. Illum it-3-6 ta' Lulju il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' Santa Maria Goretti, Verġni u Martri. Nilqakom għal-Qudiesa r-Rożarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Ġesu ra n-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa. Kull wieħed minna għandu l-problemi tiegħu. Xi kultant inħossuna weħidna, konfużi, inċerti u mitlufa. Mulej, għatini l-ispirtu tiegħek li huwa spirtu ta' tama, ta' paċi u ta' slim. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Illum fis-6 ta' Lulju l-Knisja tfakkar żagħżugħa ta' 12-il sena li mietet biex tiddefendi id-dinjità, il-verġinità, il-kastità tagħha. Santa Maria Goretti. Twildet fl-1890 u nqatlet minn żagħżugħ li rieda bil-fors imma hi ċaħditu fl-1902. Kellha 12-il sena. Imma kellha sens tiġġieled għad-dinjità tagħha. Illum nitolbu ħafna għan-nisa li jkunu f'diffikultà mill-pressjonijiet vjolenti ta' ħaddieħor, għal tant żgħażagħ li min għalihom biex jogħġbu lil xi ħadd jitilfu id-dinjità, il-kastità tagħhom. Il-kastità hija lingwaġġ ta' mħabba, kemm taswit il-qalb meta titħallat mal-vjolenza, mal-arroganza. Nitolbu għal ħafna nisa, ħafna persuni mhux bil-fors nisa, li huma vittmi tal-użu ħażin tas-sess, mod speċjali b'ingann jew bi vjolenza. U nitolbu l-interċessjoni ta' Maria Goretti għal tant sitwazzjonijiet fid-dinja. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla għajn tal-innoċenza, ħabib tal-irwieħ safja, intajt il-grazzja tal-martiru l-qaddija tiegħek Maria Goretti, meta kienet għadha fil-fjur ta' ħajjitha, bħalma lilha żejjinta bil-kuruna tar-rebħa wara taqbida ħarxa. Hekk ukoll bit-talb tagħha għamel li aħna nibqgħu sħaħ fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħixu jissaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Ġakob qam bil-lejl u qabad in-nisa tiegħu u ż-żewġ għaddejja tiegħu u l-11 uliedu u qasam il-mogħdija tal-ġabok.
qabadhom u għaddihom ix-xmara b'kull ma kellu. Imbagħad Ġakob baqa' waħdu u ġie raġel u baqa' jissara miegħu sa ma beda jisbaħ. U meta ra li ma setax għalih, messlu l-aksa ta' koxtu u l-aksa ta' koxt Ġakob tfekket u jissara miegħu. Imbagħad qallu, ħallini mmur għax qiegħed jisbaħ. U Ġakob wieġbu, ma nħallikx jekk ma tberriknix. U dan staqsih, inti x'ismek? Ġakob wieġbu. U dan qallu, ma jkunx aktar jismek Ġakob, iżda Iżrael, għax inti issarajt ma' Alla u mal-bnedmin u rbaħt. Staqsih Ġakob u qal, ejdli x'ismek? U wieġbu, għaliex tistaqsini ismi? U birku hemmhekk. Għalhekk Ġakob sejjaħ dak il-post Penuel, għax qal, rajt lil Alla wiċċ imwiċċ u ħajti ħelsita. U x-xemx kienet telet meta għadda minn Penuel, itsappab fuq koxtu. Għalhekk sal-lum ulied Iżrael ma jiklux in-nerf tal-koxxa li hemm fl-aksa tal-koxxa, għax Alla qabad lil Ġakob mill-erq tal-aksa ta' koxtu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien, jien fil-ħaq qed nara l-wiċċek mulej. Flimkien, jien fil-ħaq qed nara l-wiċċek mulej. Isma' mulej il-kawża ġusta tiegħi, il-qalajta tiegħi, agħti widen għat-talb tiegħi. Bla erq huma xuftejja. Flimkien, jien fil-erq fil-ħaq qed nara l-wiċċek mulej. Min għandek toħroġ il-ġustizzja għalija, għajnejk jaraw is-sewwa. Hekk qalbi tiflili, jekk bil-lejl iżżurni, jekk inti iġġarrabni, ma ssib ebda erq fija. Flimkien, jien fil-ħaq qed nara l-wiċċek mulej. Insejjaħlek għax int tweġibni o Alla, ressaq widintek lejja, isma' kliemi. Uri t-tieba tiegħek tal-għaġeb, int li teħles mill-edewwa lil min jittama fil-leminija tiegħek. Flimkien, jien fil-ħaq qed nara l-wiċċek mulej. Bħal-ħabba tal-għajn ħarisni, għaddel ta' ġwinħajk kenninni, imma jien fil-ħaq qed nara l-wiċċek, meta nqum nitenna bid-dera tiegħek. Flimkien, jien fil-ħaq qed nara l-wiċċek mulej. Jien ir-rajt tajjeb jgħid il-mulej, jien naraf in-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien in-nies ġabu quddiem Ġesu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. Ġesu keċċa x-xitan u l-imbikkem qabet jitkellem. In-nies taġbu u bdew jgħidu, ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael. Imma l-Fariżej qalu, dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten qiegħed ikeċċi x-xjaten. Ġesu dar li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, ixandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejja kull xorta ta' Mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra n-nies u tħassarhom, għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naċ bla raj.
Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: il-ħsad huwa kbir, iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bitna. Din is-silta mill-kapitlu 9 ta' San Mattew hija maqsuma f'żewġ partijiet. L-ewwel waħda huwa proprju miraklu straordinarju, in-nies stess jgħidu hekk, meta Ġesu jiltaqa' ma' raġel imbikkem maħkum mix-xitan. Ġesu jkeċċi x-xitan minn dan ir-raġel u l-imbikkem jibda jitkellem. Min jaf kemm il-darba aħna jkollna diffikultajiet ta' komunikazzjoni bejnietna. Mhux għax inkunu imbikmin fiżikament, imma għaliex nirrifjutaw li niddialogaw ma' xulxin. Illum nitolbu l-Ġesu jeħlisna minn daw il-ħitan li ntellow għal xulxin u li ħeles lill-imbikkem il-ħakma tax-xitan u taħ il-kelma mill-ġdid jagħmel ukoll hekk f'tant sitwazzjonijiet fil-familji, fis-soċjetà. Niftakar faħwa ma jkellmux il-xulxin. Ġirien ma jkellmux il-xulxin. Nies ma jsellmux il-xulxin, anzi jaħarbu l-xulxin. U anke fis-soċjetà kultant nirrifjutaw li niddialogaw. Kulħadd jgħajjat il-biċċa tiegħu imma qatt ma niddialogaw. Għandha bżonn il-mulej jeħlisna minn din il-kefrija għax aħna jisna mbikma għal xulxin. It-tieni ħsieb li jġini hija ir-reazzjoni differenti tan-nies u tal-Fariżej. Qed jaraw l-istess ħaġa. In-nies staġbu bdew jgħidu ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael. Il-Fariżej li jifhmu minn għalihom jifhmu jakkużaw il-Ġesu li qed jirnexxielu jiftiem max-xitan biex jagħmel show. Din hija mhux biss nuqqas ta' fiduċja f'Ġesu, imma kalunja ħarxa. Meta aħna naffaċċaw xi nies li jinterpretaw dak li nagħmlu bl-iżjed mod negattiv possibbli, niftakru f'Ġesu. Għadda minna hu se neħilsu aħna. It-tieni biċċa tal-Evanġelju Ġesu jinnota lin-nies li jisom naċ bla raj. Aħna għandna ħafna kapijiet fid-dinja, mhux bil-fors għandna r-rajja, dawk li jieħdu ħsieb tas-sew. U Ġesu lin-nies li kellhom ir-rejiet, kellhom il-gvernaturi, imma rom imdejqa u mitluqa u tħassarhom. Dan il-verb mhuwiex it-tħassir ta' min kemm qed nitħassrek imma ta' xi ħadd li jinkwieta tassew għalik. Huwa verb qawwi ħafna fl-Evanġelju. Dak li kważi tħolli l-vixri tiegħek. Bil-kura, bl-għoża, bl-imħabba, bil-ħniena, bis-sens ta' protezzjoni. Da kollu joħroġ minn dan il-verb tħassarhom, rom bħal naċ bla raj. Għalkemm kellhom ħafna kapijiet, reliġjużi, ċivili, imma xorta kienu naċ bla raj. U Ġesu jiftakar li il-missier għandu ħsad kbir, imma l-ħaddiema huma ftit. U x'jgħidilna nagħmlu biex ikun hemm ħaddiema fil-ħsad? Itolbu lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Mela aħna meta nitolbu għal vokazzjonijiet qed insegwu l-kmand ta' Ġesu. Xi ħaġa li hemm bżonn niftakru huwa li aħna maħniex sidien il-ħsad. Il-ħsad mhux tagħna, aħna ħaddiema
mibota minn sit il-ħsad għal-ħsad tiegħu. It-tentazzjoni hija li aħna nippossedu. Meta il-Papa Franġisku jitkellem dwar San Giuseppe ħobb jirrepeti li aħna ngħidulu San Giuseppe ta' qalb safja, l-arus kastissimu ta' Marja Verġni. Papa jgħid mhux biss kwistjoni ta' sess, imma l-fatt li Giuseppi għex il-missjoni tiegħu mingħajr ma jkun padrun, mingħajr ma jkun dittatur, mingħajr ma jgħid il-Madonna u Ġesu tiegħi. Ma kienx dik il-qalb ta' San Giuseppe. U min irid jgħix il-kastità, dan irid jitgħallem. Meta inti tħares lej persuna, ħares lejha b'qalb safja. Dik mhux tiegħek, anke jekk hija martek, anke jekk hu żewġek. Mhix kwistjoni ta' possess oppressiv, veru ngħidu huma espressjoni sbieħ il-mara tiegħi, ir-raġel tiegħi, għax hemm mogħtja li inti lqajt. Imma mhux li tuħu possess li joħnoq, wara jkollok dritt anke titratta l dak li jkun mod aħrax jew kattiv. Santa Maria Goretti, jekk irridu nifhmuha illum bħala qaddisa rilevanta lina, rridu niftakru din it-tifla f'qajra ta' 12 sena ma kellix ħafna skola, Maria Goretti. Kienet ġejja minn familja ta' bdiewa li minn Corigliano Marru Nettuno, fejn hemm is-santwarju iddedikat lilha llum. U hemmhekk għexet, ma tantx għexet fit-tul, għax min l-aggressur qatilha ħafna daqqiet ta' sikkina bir-rabja li kellu għax qaltlu le għas-sess. Meta kellha 12 sena, ta' 12 sena. Ma metiġ dak il-ħin damet ftit ġranet agonija, laħqet għamlet il-preċett fuq is-sodda tal-mewt u ħafret lil min ta' dawk id-daqqiet kollha. Fl-1950 il-Papa Piju XII ikkanonizza, kien hemm preżenti omma. Jgħidu lill-Papa lill-omma qalilha m'intix qed tifraħ qed tara t-tifla tiegħek qaddisa, qaltlu Sinjur, qaltlu jiena naf li t-tifla tiegħi mejta. Qatlu ili l-omm beqgħet bil-weġa, anke meta tara li t-tifla iddikjarata qaddisa mill-Papa. Min qatilha ikkonvert anke bit-talb ta' Maria Goretti u għex l-aħħar snin, ħafna snin ta' ħajtu b'ħajja eżemplari. Aħna nfakru tant verġni martri tal-ewwel sekli, Agnese, Cecilia, Anastasia. Illum qegħdin infakru martri u verġni tas-seklu 20. Nitolbu l-interċessjoni ta' Maria Goretti għan-nisa kollha, għaż-żgħażagħ kollha, irġiel u nisa, li ħafna drabi jiltaqgħu mal-esperjenza tas-sesswalità f'ambjenti violenti, anke bl-immaġini, anke bil-viżwal, biex il-mulej ilaqqaħħom mażbuħija ta' dan il-lingwaġġ ta' mħabba. Li għax huwa lingwaġġ ta' mħabba għandu is-safa sabiħa tiegħu. Ejjew nitolbu bl-interċessjoni ta' Maria Goretti għat-tfajliet kollha ma' għaż-żgħażagħ kollha, subien u bniet, li huma u jikbru se jiltaqgħu ma' din il-qawwa kbira fina l-koll tas-sesswalità. Nitolbu għalihom biex jiltaqgħu ma' din l-esperjenza bl-iżjed mod sabiħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-Lusija tiegħu il-Papa, jiftafu qiegħed fil-konvalescenza wara l-operazzjoni mhix żgħira li għamlu l-ħadd u għandu din il-ġimgħa l-isptar, nisperaw ma jkunx hemm komplikazzjonijiet. Nitolbu ħafna l-Papa Franġisku biex il-mulej jagħtih is-saħħa
l-erf u l-qlusija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina r-rajja tal-poplu biex ikonna l-qalb ta' Ġesu għal-poplu tagħna. Dik il-qalb mimlija għoża, imħabba, ħniena, modrija u kif jgħid il-Papa tenerezza. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal min meta jara xi ħaġa tat-tajjeb donnu jiddispjaċih. Kemm hi ħaġa kera lejra. Lejra hi meta jien jiddispjaċini tal-ġid li nara f'ħaddieħor bħalma ġralhom il-Fariżej. U kienu lesti jagħmlu l-kalunja frott lejra tagħhom. Nitolbu ħafna għal daw il-persuni biex mill-mulej fil-ħina tiegħu ikollhom il-fejqan. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina li kultant aħna mbikmin għal xulxin, mhux bil-forsa x'posseduti minn xi xitan, imma xaħat ma nsellmulu, xaħat bil-buri miegħu. Il-mulej jeħlisna minn dan it-toqol u jagħtina erf u umiltà biex naħfru u nkomplu fit-triq. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li għadhom milqutin bil-pandemija madwar id-dinja kollha, għal dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom il-frontliners, u nitolbu wkoll għal dawk li ħallewna f'dan l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet biex int mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Bl-interċessjoni ta' Santa Maria Goretti, nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina qalb safja li toġob lilek. Bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla taħnina bla jizbirek l-offerta li qegħdin nagħmlulek u wettaqna fil-fidi li stqarret Santa Maria Goretti u xerret demma għalija. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaliex Santa Maria Goretti ħadet il-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demma tagħti xhieda tal-imejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef. U s-saħħa lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Amen. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u blada intennu l-kobor tiegħek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-swewiet.
imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-oli tas-sewit. Għaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn rajħi bati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqluk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqa' fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santa Marija Goretti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna urina nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnila tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina.
ħaruf Talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li ġedditna mulej bil-misteri qaddisa għamel li nsiru nixbu lil Santa Maria Goretti bil-qawwa tal-għaġeb li wrid sal-aħħar biex jistoqilna niksbu l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej, irroddu ħajr lil-Alla.
Nofru dan ir-rużarju għaż-żgħażagħ kollha tagħna. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Żur Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naffru minn ħati għalina, daħannix fi tiġrib iżda ħnisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna dnubietna bħalma naffru minn ħati għalina, iddaħannix fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mitbidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu inkoronaw b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti bis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema jikda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mitbidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jikda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-batija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li intu fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib isseħħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa ta' matana slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan għall-wied ta' dmuħ. Jagħmela avukata tagħna dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina iddaħħalniex fit-tiġrib isseħħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlopa lina. Om ta' Kristu. Itlopa lina. Om il-Knisja. Itlopa lina. Om tal-ħnina. Itlopa lina. Om tal-grazzja talla. Itlopa lina. Om muxebba. Itlopa
Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żiet safja. Itlob għalina. Om li żiet nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-ħaġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob Om għalina. ta' min ħalaqna. Itlob Om għalina. ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Itlob Alla. għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob Kewba għalina. ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apposti. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minal l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħid nubit tad-dinja. Ħenna nina Itlob għalina qaddisom Alla biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infer lix-xitan u l-ispirti l-ħżira l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ hekk ikun. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Ġuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzoni. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Santa Maria Goretti. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li reppitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. Nixtiequ ninfurmawkom li minħabba l-lob tal-futbol, il-quddisa tal-lejla mhix se tixxandar fuq TVM2. Il-quddisa tal-ġurnata tistgħu issegwuha fuq il-website knisja.mt. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew inkella permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi u l-komplament tal-ġurnata tajba.